Provajt kemm-il darba nejdlek il-verità, ma qatt ma nnexxieli. U jien ta' żmien kollu tajt it-tort lilek. Mur. Mur sri fil-paċa. Grazzi, Sinjora. Silvia, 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 Silvia. Majke. Kif trossu? Kif trossu? Xġala, Majke. Xej maġala, Silvia, xej maġala. Strija, strija, strija. Ġibna t-siħarġ fuq mal-tempa l-bira. Senħalluk, sinjura. Grazzi ta' kollu. Grazzi. Grazzi, Luċija. Grazzi lilkom, nalla kontu intom ġbis-saħħa ta'kom, kien insirna fil-verità għal żmien kollu. Il-pjaċir tagħna li konna tajnu, ma. Insomma, pjaċir. Kelma ġibek. Ħallejnik, saħħa minn ġdid, sinjura. Saħħa, Luċija. Saħħa. Startjat minn l-għom l-issa. Daw, i karotzi ma taħdi l-għom xkopja, jħammarru nil.